Fit-12 ta' Mejju Ħażebbuċ jiċċelebra l-Festa Liturġika ta' San Fileb. Din is-sena qed jitfakkar anniversarju speċjali. 300 sena minn l-parroċċja ta' Ħażebbuċ kisbet ir-relikwa ta' San Fileb ta' Ġira bil-għajnuna fost oħrajn tal-Grammastru Antonio Manuel de Velena. Fost l-attivitajiet biex jitfakkar dal-anniversarju, nhar il-ġimgħa fil-għaxija l-banda 12 May se tippreżenta kunċert ċelebrattiv fil-Knisja Arċipretali ta' Ħażebbuċ. Il-konċert se jkun kollu mużika dedikata lil San Fileb u se jiftaħ binnu kbir li nkiteb għal banda f'nofs is-seklu 19 minn Indri Burċ, il-bniedem meqjus li waqqaf il-Banet Maltin. Is-surmast Herman Farrugia Franz, li din is-sena jagħlaq 25 sena surmast tal-banda 12 May, spjega li fin-narrattiva tal-Banet meta jindaq innu kbir u bħal qatt ta' opera. Fi għandek arja mis-sopran, mit-tenur, mill-kor, u Indri Burċ fl-1864 kiteb innu San Fileb. Jiena naħseb nazzar ngħid huwa l-iktar innu antik miktub minn għall-Banet bħal innu kbir. Dak ħan niftħu x-xogħol bih. Il-kunċert jinkludu wkoll kompożizzjoni tal-1888 ta' Lorenzo Gatt, Innu di Gloria għal San Fileb. Is-surmast Farrugia Franz għal Lorenzo Gatt li kien minn Ħażebbuċ għamel 41 sena maestro di kappella u organista l-imdina. Ikkompona ħafna mużika l-Knisja u saru teżijiet fuq u saħansitra minn mużikoloġisti barranin. Kont dejjem nixtieq insibu għax kont nara referenzi għalih fil-gazzetti ta' dak iż-żmien, huma sibtu fil-arkivju Injakort ir-Rabat. Kien għadu ħajdun Ġwanna Zoppardi għalli għafillu, kien ikkontatjana għalli isma' għaw xaġa ta' San Fileb ta' u mort niġri u għedit jgħajtu ħajndaq. Il-kunċert ċelebrattiv jinkludu wkoll siltiet aktar moderni u se jagħlaq xogħol kontemporanju li kkompona s-surmast Farrugia Franz fuq versi ta' Monsignor Lawrence Kakija, il-poema simfonika Teżor ta' Fidi. Ix-xogħlijiet li se jindaqqu huma kollha miktubin għal vuċijiet u banda. U għalhekk f'dan il-kunċert minn barra l-banda 12 May se jieħdu semmu koll il-koro bel-kanto, is-sopran Claire Caruana, it-tenur Angelo Muscat u l-baritonu Alfred Camilleri.